li kikun tkun Zelensky, speċa x'għażla fil-verità għandek, fis-sens ta' xi ħaġa tittamel. Int għandek dal-bulijiet fuq l-adba, bully espansjonist kif rajna x'da daħal għandna ħafna postijiet oħra, daħallek id-dar, reġa' ħareġ, taf li l-istanz tiegħu hija pjuttost aggressiva, speċa xi xorta ta' sigurtà irid ikollok. Naqbel miegħek 100%, il-problema hi illi meta u beda jara dik l-espansjoni kollha tan-NATO lejh il-vant, ġifieri lejh, mhux lejh propjament, lej l-artijiet illi qisu ħataf għan-nessa ma tiegħu u għallhom no, jiena mhux ħaneċċettaħħa di. Issa. Chicken and egg situation għasti, I situazzjoni delikata ħafna. Il-Ukrajini għandhom dritt jażlu huma s-sigurtà tagħhom x'għandha tkun u mhux iddettaħħilhom ovvjament il-President Putin, però fl-istess ħin għax hemmhekk fejn tidħol id-diplomazija u inti trid id-diplomats biex tuamblokk is-sitwazzjoni illi jekk inti għandek żewġ partijiet, żewġ tirjus li huma jibsa u mhux qed jaqblu fuq xi ħadd trid jidħol fin-nofs biex jimmedja. F'dis-sitwazzjoni kollha jien ma rajt il-ħadd jimmedja, anzi in-narrattiva hija kompletament illi trewwaħ, illi tkompli tiġġielet. Issa. Dik ħanaslu għalija, ħanibnu speċa l-istorja parti, ħalli meta mbagħad nirreferu għal pereżempju affarijiet bħal gas u affarijiet hekk biex għan nies ikollhom naqra inkwadratura. Mela, biex nerġa' lek lura għalija imma l-ħaġa, meta inti trid l-Ukrajini kienu talbu li kollhom taħriġ il-forzi tagħhom biex ikunu jistgħu jirreżistu lill-Russja jekk tattakkom. Semmek ma fija xi ħażin, semmek inti jekk għandek in-NATO u qed ħarriġhomlok. Mhix problema, ġifieri inti għandek il-forzi qegħdin imħarġin, int sakemm toqgħod in-naħa tiegħek mhux problema. Kif rom jersqu lejn il-vant lejh, hemmhekk fejn beda l-problemi u naħseb illi ġi triggert mill-kwistjoni ta' meta għadda fir-referendum fil-Kostituzzjoni illi għandhom distinctive partnership man-NATO. Rajt dokument. Għadejtulek il-bira flaxija għanna xistieta fil-ħodu inter moħħi bħet jisplodi bil-mod. Fej kien parti minn artiklu li kienu kitbu Lepej. Lepej, the countries. Lepej. Lepej, fransija. Merda, mela, u Lepej da, għazwent, il-dokument, li il-dokument. Ok, LP, differenti. LP. Bil-Franċiż tajti, l-LP, differenti. Il-pajs. Mela, bazzament, fil-dokument liħor, kien speċa dan il-back and forth bej NATO u naħseb l-Amerika, on one side, u l-intelligenza u istituzzjonijiet Russi fuq in-naħa l-oħra. Fej daw l-Amerikani speċa jagħmlu daw il-wedi ta' isma' inti lil-pajis speċa għamlu stess statement tiegħek. Li pajis inti trid tħallih jiddefendi ruħu kif jixtiequ. Aħna minnaħa tagħna biex l-affarijiet ikunu aktar amikevoli, lesti li nkunu trasparenti magħkom fuq l-imxorta ta' armi, lesti li ċertu armi ma ninkluduhomx speċa fl-arsenal fil-ħażna li kollhom l-Ukreni biex u nistgħu nittrattaw fuq dawk il-bnadi. Ma nafx intix familjari ma' dat-dokument. Dawn ikollhom dan pereżempju l-Ukrajini talbu lista ta' x'għandhom bżonn. Issa talbu għall-Unjoni Ewropea. Issa l-Unjoni Ewropea għandha li hu Common Military List ukoll. Issa meta jkollok li hu Common Military List inti. ċertu pajjiżi jistgħu ituhomlhom b'mod individwali, jiġifieri mhux bħala Unjoni Ewropea. Issa l-Unjoni Ewropea biex tifhimni inti wkoll. Ma tistax mill-budget tal-EU tiffinanzja l-militar. Ġifieri aħna bħala Malta, tiftakar konna nsimgħu għax aħna nirċievu 100 miljun u aħna nagħtu 100 miljun. Aħna nħallsu lill-Unjoni Ewropea il-budget ix-xejn tagħna u minn dak il-budget l-Unjoni Ewropea ma tistax tiffinanzja militar. Okay. Mela, x'għamlu? Ħolqu instrument differenti li huwa barra l-budget. Ġifieri Malta, apparti li qed tħallas ix-share dovut tagħha b'mod obbligatorju li jaqa' taħt it-Trattat tal-Unjoni Ewropea, dak li jissejħu own resources. Malta qiegħda tħallas over and above ukoll mal-pajjiżi l-oħra instrument ieħor li huwa barra l-budget illi jiffinanzja il-militar.
Mela, tlaqna?